Is-sibt li ġej se tittella t-tielet edizzjoni tal-attività Sqaqin f'ta' Sliema. Din l-attività għandha lan li tagħti ħajja lill-Sqaqin Slimiżi permezz ta' attivitajiet kulturali u tradizzjonali. L-attività se tibda mis-sitta ta' filgħaxija il quddiem fi Sqaq Sant'Elija u triq San Trofimu u fiha se jipparteċipaw il-banet Slimiżi flimkien. Fil-fatt se jkunu 4 l-banet li se jingħaqdu għall-attività: is-Soċjetà Mużikali San Girgor, is-Soċjetà Filarmonika Stella Maris, is-Soċjetà Mużikali tal-Karmnu tal-Ballu u s-Soċjetà Filarmonika Slimiża. F'din il-lejla folkloristika Slimiża se jkun hemm artiġanat Malti, sfin, diversi kantanti stabbiliti, kif ukoll il-grupp Kantera. Se jkun qed jispikka wkoll it-tieġ tradizzjonali Malti. Is-Sindku ta' Sliema John Pillow sostna li din l-attività qed isir permezz tal-għajnuna għall-kunsilli u qal li permezz ta' din l-attività s-sibt filgħaxija ta' Sliema se tmur lura fis-snin u l-ħajja folkloristika tal-imoddi se terġa' tispikka f'din il-lokalità.